Fil-orti komplet il-kawza brabta mal-inkjesta dwar il-konċessjoni tal-istarijiet tal-magistrat Gabriella Vella fil-konfront ta' fost loħrajn l-eks-preministru Joseph Muscat u ddim il-magistrat il Montebello instamaw bosta xieda kif mitluba mill-difiza tal-akkużati. l ewwel li xed kien l ex pettur Ent li sosna l-polizija djem imxiet fuq l-ordnijiet tal-magistrat Gabriella Vella fil-qorti xa Dr. Josie Muscat li tkellem dwar l-involviment tijaw fil-proġet ta' Cyclotron. Għalli t-tahditit fl fil-2011 għalli batu għalih mill multa Enterprise għalli xridu jamlu proġett f'Malta malta għall-annimali. Meta mistoqsim l-avukat t-difiza dwar minn rit jamel il-Cyclotron f-pajiz na Josie Muscat għalli kien ustess. Ġimistoqsi u kol jek ma' xmaġħat minn Vajtil Zjow Stewart dwar dan u iġabqat dan jikontradixi dak li intqal fil-inkjesta maġistrat Gabriella Vella li damet erba s-saret. bissaret ukoll koll Chief financial officer tal-Molta Enterprise Joseph Zammit li għal il-Molta Enterprise daħlet i biex jitlesta il-proġett ta' Cyclotron. Telet u koll fuq il-pedana ta' xieda rappresentanta tal-Molta Business Registry li prezentat dokument li għandhom xieqsu mal-kumpanji li huma akkużati.